Sa ġimgħa ilu ma kontx naf se jiġri minn familti jekk kien weġġa' jew imut fuq il-post tax-xogħol. Issa rasi mistrieħa. Din kienet ir-reazzjoni ta' Jonathan Kallus fisem il-membri tal-Protezzjoni Ċivili għall-aħbar li membri tal-korpi dixxiplinati li jweġġgħu b'mod gravi waqt il-qadi ta' dmirijietom se jibdew jirċievu l-pensjoni tas-servizzi kollha. Importanti ħafna, impatt pożittiv żgur għal fatt li kulħadd jaf is-sogru li fih dax-xogħol. Il-fatt li ċans li tweġġa' jew li titlef ħajtek qegħdin hemm. Kallus saħaq li dan ma jfissirx li se jissugraw iżjed ħajjithom għaliex il-proċeduri jibqgħu proċeduri. Iżda tal-inqas dan se jfisser li l-livell ta' għixien tal-familji tagħhom se jkun salvagwardjat. Fisem sħabi kuntenti ħafna b'dan miżura għal fatt li issa moħħna daqsxejn iktar mistrieħ jekk għal ħares qatt tiweġġa' xi ħadd gravi jew imut. Rasna daqsxejn mistrieħa li l-familjari tagħna ikollhom is-support li għandhom bżonn. Kallus jispjega kif meta membru minn tagħhom iweġġa' fuq il-post tax-xogħol, is-saħħa tiegħu kemm fiżika u kif ukoll mentali ma tibqax l-istess. Għaldaqstant il-membru tal-Protezzjoni Ċivili se jsib is-support finanzjarju meħtieġ se jkun motivat biex jagħmel xogħlu aħjar. Kien ikun hemm anomalija kieku ma kienitx li tieħu s-somma sħiħa daqs li kieku għamilt il-25 sena servizz. Il-fatt li kulħadd ħajjieħu s-somma sħiħa ovvjament ittieħdet ħafna iktar pożittiva milli kieku kien ikun hemm anomaliji bħal ma kien hemm f'sitwazzjonijiet oħrajn u qed jiġu attwati u qed nieħdu ħsieb. Jonathan Kallus jirreferi għat-talba tal-membri għal din il-miżura li semmit kemm il-darba fil-passat, miżura li kienet ilha mixtieqa u li l-bżonn tagħha kien ilu jinħass. Il-fatt li issa seħħet qed timmotiva ħafna lill-impjegati kollha.